Għandi bżonn permezz biex nagħmel alterazzjonijiet minuri fid-dar tiegħi stess. Mela, x'jista' jew x'ma jistax isir b'applikazzjoni ta' Development Notification Order, id-DNO li aħna nsibuha bħala DNO. Jista' jsir mingħajr anki ma wieħed jitfa' din l-applikazzjoni huma pannelli ta' solar panels u tankijiet tal-ilma u anki wieħed jista' jiżbuħ il-faċċata basta dejjem taqbel bħala kulur mal-bqija tat-triq. B'notifika ġifieri permess allura trid tmur għand perit tħallas 60 euros lill-awtorità u wkoll tiġi assessed u finalizzat ikollok risposta fi żmien 30 ġurnata. Hemm diversi tipi ta' żvilupp, pereżempju, alterazzjonijiet interni tista' tbiddel ċertu ħitan fil-binja tiegħek, tbiddel soqfa, estensjonijiet fuq il-bejt dejjem li kinti wooden scheme sa' 36 metru kwadru, tbiddel il-front garden, tbiddel anki aperturi, bibien u twieqi u anki l-kulur tagħhom. U anki dak li screen wall, dil 1 meter screen wall li jgħat fuq l-ola level wieħed jista' jagħmlu tramite id-DNO b'notifika. Ħafna hemm affarijiet oħra li ma jistgħux isiru, jkunna ħafna mistoqsijiet x'jistgħu x'ma jistax isir. Ma jistax isir bdil ta' użu, ġifieri wieħed ma jistax jibdel l-użu minn wieħed residenzjali pereżempju għal wieħed kummerċjali bid-DNO. Dak jeħtieġ applikazzjoni li tissejjaħ full development application, l-applikazzjoni normali li hemm żewġ tip li hemm minnhom fi 42 ġurnata u hemm oħrajn mid-ġurnata jiġu konklużi. Il-faċċata ma tistax tbiddel xogħlijiet fuq il-faċċata, estensjonijiet u fil-binja ma jistgħux isiru anke bid-DNO, dawk iridu full development application ukoll u anke affarijiet fej jitlu anki issues ta' terzi, ġifieri pereżempju il-parapet wall u dawk il-ħitan li għandhom x'jaqsmu ma' issues ta' terzi. Wieħed hemmhekk irid japplika a full development application ukoll.